fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex niċċelebraw kif jixraq din il-qoddisa, narfu ħtijietna u b'qalb sinċira u nidma nitolbu maħfra. Mulej, int li bil-mewt u bil-passjoni tiegħek bdejt lilna u mitimbin, mulej ħnina. Kristu, int bis-saħħa u l-qawwa tal-qawmen tiegħek tajtna ħajja ġdida. Kristu ħnina. Mulej, int tatina l-qawwa tal-Ispiritu Santu biex ngħixu bħala disċipli tiegħek. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudiesa qegħdin nofruha għal ċikka u l-familja Kawki. Nitolbu. U Alla, int ftaħtilna il-bieb tal-ħajja ta' dejjem, bid-dija tal-glorja li tajt lil Kristu ibnek, u bid-dawl tal-Ispiritu Santu li sawwabt fuqna, għatina li bis-saħħa ta' dan id-don kbir aħna nitwettqu fir-rabta tagħna miegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalem, il-qassisir il-kbar u x-xjuħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibgħatu għall-mewt bniedem akkużat b'xeħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Mbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jien ħadd posti fit-tribunal u bagħad tinġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużawh kienu hemm, iżda ma ġiebu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed, imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irid imur Ġerusalem u hemm isir ħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtaħħa l-Imperatur Awgustu. Jien għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesari. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Bierek, ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha mbierek l-isem qaddis tiegħu. Bierek, ruħ tiegħi il-mulej. U la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm mbiet il-vant mill-punent, hekk hu ibiet minna ħtijietna. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u salt nagħtu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej
anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispiritu Santu jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal li Xmun Pietru: Xmun bin Ġwanni, tħobbni jint aktar minn dawn? Wieġbu: Iva mulej, intaf li nħobbok. Qallu: Ira il-ħrief tiegħi. Stasija għat-tieni darba: Xmun bin Ġwanni, tħobbni jint? Wieġbu: Iva mulej, intaf li nħobbok. Qallu: Ira in-nax tiegħi. Għat-tielet darba stasija: Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħass qafsa ta' qalb għax taqsih għat-tielet darba. Tħobbni u qallu: Mulej, intaf kollox, intaf li nħobbok. Qallu Ġesu: Ira in-nax tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixxieħ, int tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tridx int. Dan qallu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħtih glorja. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu: Ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Kemm hi ħaġa sabiħa meta xi ħadd jafdanna xi ħaġa għax jafda fina. Fil-ħbiberija, fil-familja, fuq ix-xogħol, fis-soċjetà, fil-komunità. Jekk xi ħadd jafdalek xi ħaġa, naħseb tieħu pjaċir. Anke jkun daqsxejn qiebs, imma fis-sens li dak xi ħaġa għax jismak. Issa Ġesu hekk jagħmel magħna, jafdanna xi ħaġa li għalih importanti u għalina tkun ta' ġid. Fil-silta tal-Vanġelu tal-lum, Ġesu wera ċertu atteġġament psikoloġiku, patern ma' Pietru. Li Pietru għafdaħ biex imexxi il-Knisja kollha. U għafdaħ meta kien għal 3 darbiet kien ċaħdu. U Ġesu anke jekk kien ċaħdu 3 darbiet, għal 3 darbiet talbu jekk verament iħobbux. U hawnhekk naraw dik id-delikatezza ta' Ġesu illi jgħin Pietru li jaraf il-ġufija tiegħu u fl-istess ħin jafdalu missjoni kbira. Ma kienx perfett Pietru, kif naqraw, imma Ġesu għafda fih. U dan huwa l-atteġġament ta' Alla tagħna eżiż ħbieb. Niftakru fil-parabola tal-iben il-ħali. Il-missier xejn l-iben iż-żgħir irritorna lura ma ċanfrux. Anzi laqgħu bi kbir għax għammellu festa kbira. L-istess Ġesu fl-ewwel jum tal-qawmien wara li kien miċħud u abbandonat mid-dixxipli tiegħu kien waħda fil-passjoni fil-mewt. Ġesu x'inderilhom
lanqas ċanfarhom, imma għalilhom isliem għalik. U dak isliem għalik li qalt li darbiet jew iktar, kien dejjem jgħidilhom jiena nagħtikom l-imħabba kbira tiegħi. Issa anke aħna ġeżbieb, il-mulej fdanna ħajjitna. U ħajjitna għal ċerti responsabilità kristjana biex nkunu verament disċipli tiegħu. U jekk jien naf li Ġesu fdal din il-ħajja bħala don tiegħu, don tal-imħabba, ma nistax ma nagħmilx ħilti kollha biex insebbaħ ħajti, biex nikber fil-relazzjoni tiegħu miegħu, biex nagħti xhieda ta' mħabbtu. U għalhekk naħseb jien aħna għandna nkunu grati għal Alla li anke fid-difija tagħna Ġesu jafda fina, għax Ġesu ħobna u Ġesu jaf li aħna kapaċi nagħmlu xi ħaġa sejba. Għalhekk jafdalna l-ħajja u għalhekk jafdalna din l-għaqda din ir-relazzjoni tagħna miegħu. Ejjew bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Vinu napprezzaw dik is-sejħa li għamlilna kif qal Ġesu wara li jafdalu l-missjoni għallu ejja warajja. U Ġesu kontinwament isejħilna biex nimxu warah. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Vinu nkunu verament kristjani responsabbli tal-vokazzjoni tagħna nisranija. Nitolbu l-Alla missirna biex jibatilna l-Ispiritu Santu biex jimlina bil-arfien u l-biża' tal-isem ta' Alla. U għalhekk nitolbuh, mulej għaddisna bl-Ispiritu Santu tiegħek. Mulej għaddisna bl-Ispiritu Santu tiegħek. Għal-Papa biex bħala raj tagħna jurina triq li twassalna għal-fedeltà lejn Kristu l-mulej u jkun sinjal ta' għaqda tal-Knejjes kollha. Nitolbu, mulej għaddisna bl-Ispiritu Santu tiegħek. Għal min jamministra l-ġustizzja u għal dawk li jaħdmu biex jinżammu l-ordni pubbliku, nitolbu, mulej għaddisna bl-Ispiritu Santu tiegħek. Għal aktar vokazzjonijiet fil-Ministeru Saċerdotali u għal-ħajja konsagrata, nitolbu, mulej għalina l-koll li jedin niċċelebraw din il-liturġija biex ngħixu l-impenn nisrani tagħna billi nimxu wara Kristu u nkunu xhieda tiegħu sal-mewt. Nitolbu, mulej għaddisna bl-Ispiritu Santu. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna, speċjalment dawk li qatgħu qalbhom biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu isibu l-faraġ u l-kuraġġ li jimxu warajk. Nitolbu, mulej għaddisna. Permettuli talba bit-Taljan. Il Signore Gesù ha affidato la missione a San Pietro perché possa dirigere tutta la Chiesa. Fa, Signore, con il dono del tuo Spirito possiamo vivere con responsabilità cristiana la nostra vita quotidiana. Preghiamo, nitolbu, mulej għaddisna bil-Spiritu Santu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. Mister Addis, int għajjimt lill-ibnek Ġesu mill-imwiet u fih irbaħt il-mewt darba l-dejjem. Enna biex ngħixu fi żminijietna il-ħajja tal-Ispiritu Addis tiegħek, biex naraw kollox fid-dawl jiddi tal-qawmien ta' ibnek Ġesu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubita jtajdna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja.
Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li din nofrulek frotta d-dili u xorb bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilha l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel l-Ispirtu Santu bil-miġġa tiegħu isaffi il-femet tagħna biex l-offerta li qegħdin nagħmlulek tkun toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. U li qam mill-imwiet wera lilu nnifsu bidderlu lid-dixxipli tiegħu kollha u qaddishom wara qudiemhom tela' is-sema biex jagħtihom sehem fil-ħajja tiegħu. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-artu mulej bil-glorja tiegħek. Sanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej mithen u sanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ jibati, ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, inxandru bil-feħ, nistennewk sama tiġi fi glorja. Għalek, aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħajr, għax oġbuk til-għana għawn u dimek biex naħduk, u mitċakontani tolbuk l-Ispirtu Santu jaqadna fl-sewiet, li jinna nieħdu sehem mill-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fħutna ċikka u l-mejtin tal-familja Kawki li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal quddiemek il-mejtin kollha. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missirna li jinti fismawek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jida fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fid-diġrib, iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħinatijak il-paċi bizminna, biex ikunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu u dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf talla li tneħħi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Spiritu għaddis tal-mule, dawa li l-muħna li l-qalbna bismi, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-runa Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-ard fejja minna l-mart, ejja aħjina Spiritu ta' faraġ ta' dar, il-awġ dal-lamna farrakna bisni, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fisni. Spiritu ta' mħabba bla is, li lek foħija min qalbna natu, flimkien mal-missi ma' Ġesu l-ħellis, li l-kom kull glorja. Idin fin-novena
tal-Ispirtu Santu, għalhekk nitolbu id-doni tiegħu. Spiritu tal-erf, aħna nadurawk urina x-xewqa tal-ħwejjeġ tas-sema. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Spiritu tal-fema, aħna nirringrazzjawk. Dawwalna bil-fidi biex tmexxina f'kull opra tajba. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Spiritu tal-Konsil, aħna infaħruk, għamilna obbedjenti għal-kelma tiegħek. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Spiritu ta' għawa, aħna imberkuk, għamel li nirbħu dejjem l-edewwa tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Spiritu ta' xjenza, aħna niglorifikawk, għenna sabiex naqelu il-vera sapienza ta' dusin, tal-qaddisin. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Spiritu ta' pietà, aħna nitolbuk, għamel li nitolbuk aktar bil-ġabra u bl-akbar fervur. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Spiritu tal-biża, aħna inħobbuk, żomna dejjem fil-preżenza tiegħek, dejjem u kull imkien. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Nitolbu. U Alla, inti naddafna u titmana bis-sagramenti tiegħek. Għatina li dan l-ikel qaddis li ħadna f'din l-Ewkaristija iwassalna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel nitolbu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex l-Ispirtu Santu fina jagħmlilna kreaturi ġodda, Kristjani iktar responsabbli. U għalhekk ngħidu: Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fil-ħlewwa ta' Mejju l-om tagħna Marija,